Il-Ministeru għax-Xogħol u l-Edukazzjoni rreaġixxa għall-artiklu li der fuq The Sunday Times of Malta fejn kien allegat li l-General Workers Union se tagħmel profitt ta' 8 miljuni u nofs minn skema tax-xogħol maħruġa mill-Gvern. Fi stqarrija l-Ministeru qal l-artiklu miktub minn Ivan Camilleri huwa inġust fuq Jobs Plus u l-General Workers Union għaliex mill-informazzjoni u d-dokumenti mogħtija lilu il-fatti juru realtà oħra. Il-Ministeru spjega li l-profitt huwa ferm inqas mill-kalkoli li kwota Ivan Camilleri għaliex dan għażel li jinjora l-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali ta' min iħaddem u l-bonus obbligatorju mħallas lill-impjegati li bkollox jammontaw għal kważi €1,400. Fl-istess waqt kien innotat kif l-artiklu ma jagħmel ebda referenza li rati mħallsa minn min iħaddem huma fissi għal 5 snin u li min iħaddem għandu jassorbi l-aġġustament annwali għall-għoli tal-ħajja. Barra minn hekk il-ġurnalist injora wkoll l-ispejjeż maniġerjali li hemm bżonn biex titħaddem din l-inizjattiva. Il-Ministeru fakkar kif permezz ta' din l-inizjattiva gawdew 600 persuna li ħadmu 30 siegħa fil-ġimgħa filwaqt li baqgħu jirċievu l-benefiċċji soċjali. L-istqarrija komplet tgħid li l-offerta li resqet il-General Workers Union kienet l-iktar waħda kompetittiva li offrit €980 kull xahar għal kull ħaddiem u li bekk issodisfatt il-kriterju li kull ħaddiem jitħallas tal-inqas il-paga minima.